Tul 2019 il-linja tal-ajru nazzjonali l-Malta komplet is-saħħaħ l-operat tagħha, ikkonsolidat ir-rotot u bdiet tħares lejn il-futur. Fil-fatt iċ-ċermen tal-Malta Charles Mangione spjega li l-linja tal-ajru rrazzita ta' madwar 300,000 passiġġier, fisser li ters tal-ammonġi mill-konsolidament ta' rotot eżistenti. Stqarru koll irrankat il-ħidma biex tinqalib il-flotta li ajruplani li nixsu inqas u li huma aktar ekonomikament vijabbli. Dan fil-waqt li l-operat jibqa' jkun wieħed sostenibbli. Dejna l-kambjament tal-flotta li aħna jtina vantaġġ ekonomikament għax innaqsu l-ispejjeż imma anke ambjentalment tgħinna ħafna dik hija policy li nħarsu l quddim fuqha. It-tieni nett dħalna fi studju intensiv u konsulenza intensiva fil-kummerċjal. Il-kummerċjal fejn aħna kif ħanżidu is-sales kif ħanżidu kont dak ngħidu l-yield li huwa dħul. U fl-istess waqt kif ħan ikkontrollaw l-ispejjeż, dak huma tliet elementi importanti. In-nutar Mangione qal li għal dan il-an beda jitħaddem pjan ta' żvilupp sal-2024 li fost oħrajn se jwassal biex l-Armata tibda tħares li ttir lejn destinazzjonijiet interkontinentali b'ajruplani ikbar. Stqar li biex dan iseħħ hemm bżonn nimpennu l-kooperazzjoni tal-ħaddiema kollha. Hemm bżonn li jsir it-tibdil, hemm bżonn li nkunu kompetittivi, hemm bżonn li naħdmu fi sħiħ. Dawk huma tliet kriterji. Il-pagi tagħhom mħarsin, l-impjeg tagħhom imħares, imma jkun imħares jekk iħarsu huma, jekk huma jipproteġu l-kumpanija, jekk ikkommettu ruħhom iktar għall-kumpanija. Min naħa tiegħu il-kap eżekuttiv, il-kaptan Clifford Catcourt ispjega li tul din is-sena l-Malta se tafas fuq il-bżonn li ttejjeb il-puntwalità. Fisser li dan l-aspett huwa kruċjali għal kull linja tal-ajru sabiex ittejjeb il-bejħ tal-biljetti, hekk kif irrikonoxxa li hawnhekk il-linja tal-ajru tista' tagħmel aħjar. Qed noħolqu sistema ta' meetings fil-ġimgħa to try and break down the silos fej l-engineering, il-commercial u l-operations u anke l-ground handling naħdmu flimkien biex naraw fejn huma dak il-challenges fejn nista' naħdmu fuqhom biex nippruvjaw l-on-time performance. Spjega li huwa importanti li d-dipartimenti tal-Air Malta jaħdmu flimkien biex ikun assigurat li l-passiġġieri tagħhom jaslu fejn għandhom jaslu fil-ħin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.